20 ta' persuni fosthom kollegi ta' Johan Vella u Omar Sharif li ndarbu fl-isparatura f'Taġorni laqgħu s-sejħa urġenti għal għoti tad-demm. Is-sejħa saret ftit wara li sar magħruf li Vella kien qiegħed jissielet għal ħajtu wara tiri li laqtuh f'wiċċu u għonqu. F'kemm Trozz Salib il-bank tad-demm fi Gwardamanġa ma kienx hemm fejn toqgħod labra. Hemm News tkellem mal-kap tal-operat Rosrick Spiteri. Konna inċidenti bħal tip tal-lum dejjem ir-rispons ikun fenomenali, ġifieri nixtieq inwassal messaġġ ta' ringrazzjament lill poplu Malti Wawċi kollu. Within 45 minutes bdejna naraw rispons qawwi li għadu sal-ħin tissa u għadhom ġejjin li kien hemm dar rispons. Tajjeb li forsi nwasslu messaġġ li mhumiex dawn l-inċidenti biss li konna bżonn id-demm. Nagħmlu numru ta' telefonati fejn ġieli ma jkollniex rispons u ndumu niġru wara n-nies biex nkunu nistgħu nkopru mal-operazzjonijiet. Waqt li konna l-bank tad-demm evidenti d-dieqa fuq iċ-ċuħ kollegi ta' Johan u Omar. Il-koll issummati mkidda b'dak li għaddejn minnu l-kollegi sħabhom u qrabathom. Iżda wkoll mara u raġel li ridu huma wkoll jagħtu l-kontribut tagħhom li min kien lest jidħol letteralment fin-nar biex iħares l-ordni pubblika. L-ewwel darba li ġejt nagħti u sirna fl-inċident minn Facebook mill-artikli li bdew jitfgħu ta' News. Ma ħsibx għandha tintelef ħajja ta' Oman fuq ħaġa daqshekk bla sugu jiena. Raġel u qalli isma' qalli inti jew negativ weġġa' dan il-pulizija jekk tħossok tajjeb murat id-demm. Għad ir-raġel ma' tifel jinġejtaw bħala solidarjetà għal dawn in-nies li jagħmlu dmirhom u imsiken weġġa' fuq il-post tax-xogħol. TVM News jinsab infurmat li membri fil-korp tal-pulizija mistennija jingħataw għajnuna psikoloġika minħabba it-trauma li jgħixu fl-aħħar sigħat.